Għax inti m'intix persuna pubblika. Assolutament le. Inħobb inkun imdawra ma' nies ġenwini, inħobb il-familja. Xtaq Jean Paul? Tan id-dinja, għalina u kien id-dinja. Tibta mħabbarijiet ibnek muħajtilek ħadd. Jiena jien nażel, inkun fil-għodu stemba ngħid dak ix-xogħol tiegħi se kienu jajruni. Inti ma tantx kellek għażla. Xa taqbad tagħmel? Kif tħossok ħalli nixxilek taqqat il-poplu Malti warajk? Kif dejjem ngħid, ma nħossni jagħmel xejn speċjali li mħabba ta' ommi ġielek tagħmel dawn l-affarijiet, jiġifieri huwa kollu riżultat ta' l-mħabba tal-ommu li hija eterna. Tibda tgħid imma għax qed jgħidulek kif tista' mara bħali tgħidli inti kompliċi għax kont taf fejn sejjer u ħallejtu jmur. Dax raġunaru. Taf kif? Tul dak il-ħin kollu x'qed taħseb inti? X'kont qed taħseb? Min jafu xi għajatli, min jafu xi tibati, min jafu qed ħossa bart. Hekk tibda tajtu. Morna jiena u missier it-tifel biex nitolbu inkjesta pubblika, għalli sakemm indumaw jien inkjesta pubblika ma ssir qatt. Temmen li se jinbidlu l-affarijiet jew? Ikollhom jinbidlu ta'. Ikollhom jinbidlu. Għax mhux se noqgħod kwieta ma jinbidlux.